Merħba tfal, nispera tinstabu tajbin. L-istorja tal-lum jisimha Wiżżu marru tal-Ora Wall u Rebby Vella. Amanda u Wiżżu saru l-aqwa ħbieb dejjem flimkien. Amanda u Wiżżu differenti ħafna minn xulxin. Jien ma nafx intir, qalet Amanda. Jien ma nħobbx l-ikel ta' Wiżżu. Meta Amanda tmur l-iskola, Wiżżu jibqa' d-dar. Meta tkun l-iskola, Amanda taħseb ħafna f'Wiżżu. Forsi Wiżżu għandu bżonn ħabib ieħor ma' min jilgħab. Amanda ġieta idea immorru Wiżżu. Fiż-żu kien hemm ħafna ħsejjes strambi. Imma Wiżżu ma beżax. Dawk il-ħsejjes kollha ta' min huma tfal. Ekku tal-annimali. Amanda u Wiżżu daħlu mill-grada. Kemm hawn annimali, qalet Amanda. Raw ġiraffa kbira bit-tikek. Il-ġiraffa kienet ferħana anka jekk ma ttirx bħal Wiżżu. Tir, tir, qalet Amanda. Kien kollu ta' xejn. Fl-għadira Wiżżu ra kukku drill jitbissem. Wiżżu resaq ħdejh. Għamel sew tfal li resaq ħdejh. Ħannaraw. Wux, Wiżżu qal ftit ma spiċċax fħal il-kukku drill. Oqgħod attent, Wiżżu, għajdulu tfal. Oqgħod attent, Wiżżu. Amanda u Wiżżu raw għasafar roża. Kemm huma sbieħ. Wiżżu prova jagħmel bħalhom tfal. Imma Wiżżu iddejjaq fuq siq waħda bħalhom. Miskin Wiżżu. Amanda u Wiżżu semgħu ħsejjes familjari. Dawn x'kienu daw il-ħsejjes tfal? Ħannaraw. Onk, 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 onk. Il-kema Wiż. Ara tfal, ara. Kemm hawn Wiż bħalek. Ejjew tfal ħanodduhom flimkien. Mela, għandna wieħed, tnejn, tlieta, erba', ħamsa, sitta, seba', tminja, disa', 10. Proset tfal, daqshekk kien hemm Wiżż. Kien hemm 10. Min jaf Wiżżu kemm ħagost?
Ank, huma xtaqu li l-Wiżżu ħdejhom. Anka l-ikel qasmu ma' Wiżżu, kemm ħadu pjaċir flimkien. Taru u labu flimkien. Amanda ferħet ħafna li Wiżżu sab ħbieb ġodda. Mela tfal, nispera li ħadtu gost biha l-istorja. Għallum daqshekk. Saħħa.